fil-jum tal-ġimma, pajizna se jospita illa għolja bej id-disa meċċeja tal-istati fl-Unjoni Ewropea fil-reġjun tal-Mederran imsej 9 Prezenti għal-dan il-summit se jkun prezenti u koll il-prezent tal-Kommissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u l-prezent tal-Kunsill Ewropew Charles Michel. Il-meċċeja baranin se jkunu mil mill -E mil Ministru Malti fl-ewel summit tijaw li se jkun et jospita kem ilu fil-kariga se jkun għalħabta ta' nofsinar neqsin kwarz ta' filodu meta dawn il-mesċeja jintlaqaw fi pjazza Kastilja. Laqat bissem tal mexxija kolla se siru fi s-sala tal-ambasċaturi fil-berġi ta' Kastilja. Fl-laqa il-mexxija laqa il mexxija tal-pajzi flimkien mazzoċ mexxija tal-istuzzjoni Ewropej se jiddiskutu l-sfida tal-migrazzjoni l-oħrajn bej l-awwel u t se jittieħet ritrat bej l kollha kolla marruf bħala il-family photo. Imbat fit-tieni part t-diskussjonijiet se jkomplu il-laqat bej disa tal-pajzi tal-Unjoni Ewropea tal-reġjun tal-Meterran. L-attenzjoni imbat id-dur fuq l-imdina, kif fil-mesċeja se indirizzaw l medja mil-pjazza tal-katedral għal tan is-summit mistenni ikunaw madwar mid ġurnalis barrani, inklus minn stazzjonijiet u kmamar tal-aħbarijiet rinomati biex jirrapportaw dak li se jkun qed isih f'pajjiżna. Sa dan it-tant il-ġimgħa filgħodu il-Prim-Ministru Roberta Bela u l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen se jżuru x-xogħlijiet li qed isiru fl-iskola primarja tan-Nadur din l-iskola qed tiġi rranġata permezz tal-Fondi Ewropej li ġejjin il pjan tar-kupru Din se l-ewwel żjara tal għal president tal-Kommissjoni Ewropea fil-gżira Fil-marġini ta' dan il-summit, il-Prem-ministru Malti se jkollu laqa bilaterali mal president tal-Kommissjoni Ewropea von der Leyen il ġema fil odu Dan fil-wat li l-ġima waran anka kif il-rapportat mill medja internazzjonali sessir laqa bilaterali bil president Franċis Emmanuel Macron u l-Prem-ministru Taljan Giorgia Meloni. Għal din il-laqa se jkunu prezenti wkoll il il Ministru Malti Roberta Bela u l-President tal-Kommissjoni Ewropea Ursula von der Leyen fil-jum tal ġimgħa l-istazzjon 1 se jkun qed ixandar program speċjali bi produzzjoni tal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One. Il-programm f'xandira diretta se jinkludi filmati diretti, servizzi u intervisti interessanti dwar is summit Ewropew li qed isir f'pajjiżna għat darba.